Storja li ntemmet b'wiċċ il-ġid. Roger Muscat, raġel ta' 49 sena minn San Pawl il-Baħar, kien irrapportat nieqes wara li dan vjaġġa lejn il-Libja fl-aħħar ġimgħat u l-qraba tiegħu ma semgħux b'aħbaru. Flaqa mal-mezzi tax-xandir it-tnejn wara nofsinhar, il-kap taċ-ċivil Mario Kutajjar stqarr li tul il-jum tal-Ħadd ħu Roger Muscat ikkuntattja lill-Pulizija bl-aħbar li dan kien ilu ma jagħmel kuntatt mill-21 ta' Lulju. Ftit tal-ħin biss wara li din l-aħbar ġiet ikkomunikata u ħarġet fuq il-mezzi tax-xandir, ir-raġel għamel kuntatt mal-familja. Iktar qabel kien spjegat li meta sar ir-rapport dwar l-għajbin tiegħu, ġie informat il-Crisis Unit fih dan il-Ministeru għall-Affarijiet Barranin u beda x-xogħol għas-sejbin tal-Malti. Hu Roger Muscat għalli dan tela l-Libja bl-iskop li jsib impjieg. L-aħħar sinjal mill-mobile ta' Muscat kien sar fit-23 ta' Lulju, jumejn wara li għamel il-vjaġġ tiegħu lejn il-Libja. Vjaġġ li seħ bil-baħar, peress li dakinhar ma sarux titjiriet bl-ajru. Infatti fil-jum illi fih vjaġġa Roger Muscat, il-Gvern Malti kien diġà wissa biex ma jsirux vjaġġi lejn il-Libja. L-awtoritajiet Maltin mal-ewwel bdew jaħdmu bisħieħ sabiex tinkiseb informazzjoni dwaru. Eventwalment kienu li jagħmel kuntatt magħhom wara li fil-midja ħareġ li kien irrapportat nieqes.